Is-seba sirjani li ġom ixrija b'tixrid ta' materjal estremista tpoġġew taħt qatt ta' akkuża wara l instema' il-kumpilazzjoni tal-provi fil-konfront tagħhom. U ma kienu tresqu l-qorti nhar il-Ħadd 30 April u kienu nżammu arrestati. U met iġu akkużati b'diversi reati seri fostom li xerdu messagġi li ħedġu reati terroristiċi, li reklutaw jew ħajru persuni u atti terroristiċi, li jalmu li l-persuna jew persuni oħra kif jużaw splussif jew armi tan-nar, kif ukoll li pruvaw jivvjaġġaw lejn l-Unjoni Ewropea biex jieħdu sem takki terroristiċi. Waħda mill kidbit kella stampa ta' tfal fuq skola li fuq moħħom kellhom bandana tal-ISIS Fos l-ekkawza l-akkużat kienem bosta sa kittbiet li għamlet l-Aġenzija tal media tal-Isis, barra minnek, u waħda mill-kittbiet tal-imputat turi filmat li għro li fika l attaki suicidia u suicide bombing. Filmat johur juri tnejn mill-akkużati kantaw un nashid li huwa famus ma grupp islamiku u li huwa dwar il-ġellita li jfittxu l-martirju. Filmat johur juri kif persona tista toħloq bombi u materjal splussif f'dara. Mikke għadan ma sab ebda materjal splussif fir residenti tal-akkużati. Id-divisa għalet li jizzazax muxet jiġu akkużati l ħol u dan il-materjal, iżda biss li jamlu xertiju. fid deċizjoni taħħal qorti id-dikjarat li jem bizzejet evidenza biex l-akkużati jitpoġġew taħt qatt ta' akkuża. Il-kasa jkompli jinstama iċċar id-dijhel. Il-familja ta' Bernis Kassar talbet li tkun parti il kawza li l-allegat għattil tal-vitma, Zogja Rodrik Kassar, fetaħ brabta mal-liġi tal-femicidju. Rodri Kassar ta' 41 sena tiġi akkużat bil-qtil ta' martu fi 22 novembru li għadda b'tiri tannar fl inħawi ta' Kordin. Kassar u l raġel li għet jiġi miex li f u għet jiswasni li din il-liġi hija diskriminatorja u sessista. Il-talba tal-familja saret fil bidu ta' seduta tal-lum. id defiza tal-amputat immexija mal-avukat Franco Depono oġġezzjonat għal-din il-talba. L-avokati Marita pagġ de Mek, Rodien Xiberras u Wen Mariko Tajer, et jidru għal-familja tal-vitma, fil-waqt li għal-Rodri Kassar, et jidru kol l-avokati Artero Zappardi, Marion Kamilleri u Jacob Magri. F'din il-kawza, l ufficio tal-akkużat tal-istat et tkun rappresentat mill avukat Julien Farrugia. Il-kawza set komplet instema f'ġunju.